F'konferenza tal-aħbarijiet li l-Partit Nazzjonalista għamel it-tnejn filgħodu fid-Dar Ċentrali u li kienet indirizzata mill-Viċi Kap Simon Busuttil, il-ġurnalisti staqsew dwar l-aħħar żviluppi brabta ma' George Farrugia li ngħata l-proklama fuq l-iskandlu tal-loti tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt. Dawn l-aħħar żviluppi ipoġġu fiċ-ċentru tal-attenzjoni il-Ministeru tal-Finanzi immexxi minn Tonio Fenech. One News staqsa l-opinjoni ta' Simon Busuttil dwar jekk hemmx konnessjoni bejn il-file dwar George Farrugia li ingħata lill-Ministeru tal-Finanzi fl-2011 u l-iskandlu tal-loti tal-commissions. Minflok wieġeb Simon Busuttil ħareġ l-istqarrija tal-Ministeru tal-Finanzi ppubblikata l-ħadd filgħaxija minkejja li fatti pubblikati mill-Gazzetta Malta Today it-tnejn filgħodu ġabu din l-istqarrija fix-xejn. Għal Busuttil iżda ir-risposti għal mistoqsijiet dwar Tonio Fenech jinsabu kollha f'din l-istqarrija. Il-Ministru tal-Finanzi mill-ewwel ħareġ stqarrija illi wieġeb għal dak illi ġie pubblikat. One News staqsa wkoll lil Simon Busuttil jekk bħala Viċi Kap tkellimx ma' Tonio Fenech dwar dawn l-aħħar żviluppi. Busuttil iżda baqa' jinsisti li l-iktar ħaġa importanti kienet l-istqarrija pubblikata minn Fenech innifsu. Għandek id-dettalji sħaħ tar-risposta tal-Ministru Tonio Fenech, jiena ma tkellimx miegħu mill-bieraħ sal-lum lil Tonio Fenech, però rajt qabel ġejt għal din il-konferenza tal-aħbarijiet il-press release illi ħareġu m'għandi xejn xi nżid fuqha. One News staqsa wkoll lil Simon Busuttil jekk jaqbilx li l-file dwar Farrugia li fl-2010 ingħata lil Tonio Fenech għandux jgħaddi wkoll għand il-Pulizija. Il-Viċi Kap Nazzjonalista iżda ħarab milli jwieġeb din il-mistoqsija għal aktar minn darba. Nistiednek illi taqra sabiex ikollok it-tweġibiet għal mistoqsijiet. Taqbel il-fajli għad il-Pulizija. Għal iktar mistoqsijiet ta' One News, Busuttil iddikjara li huwa m'għandux għal xiex ma jemminx lil Tonio Fenech. Bieraħ Tonio Fenech fuq Sunday Times qal illi fl-2011 ma kienx jidher George Farrugia li kien relatat ma' din il-kumpanija investigata. Madankollu il-Malta Today illum ippubblikat u uriet li kif dan George Farrugia kien indikat sa mill-2011 mhux biss bħala shareholder iżda anke bħala direttur ta' din il-kumpanija. Ġifieri Tonio Fenech gideb. Inti temmnu lil Tonio Fenech? Risposta tiegħi ċara m'għandi assolutament l-ebda raġuni għaliex ma nemminx lil Tonio Fenech.